Limu dak il-ħelu illi vera tħobb it-top ħelu tiegħek. Ħanibdilek jien. Jiena, hands down, jien ma tantx inħobb il-ħelu sewwa. Allora qed indeċiż bej żewġ tipi ta' ħelu. Anzi tlieta. Ma naħseb naf li mħanażel, mela ara one, il-Christmas log. Jħobb ħafna ħelu, ġifieri ħelu nippreferih, id-deżerta hija meta morru niklu l-manara jien id-deżerta. Jien laħam ħut kollox. Le jien jekk ħanut ikollu eżempju d-deżerta tajba rrid immur. Eħe. Għat-Turkija tajba. Deżerta ħobba ħafna. X'għandhom. Ara jiena Christmas log wies inħobbu. Ġifieri mbagħad f'daqqa waħda jpatti ta' kollox. U dil-ġimgħa kelli meeting u tani biċċa Christmas log wara. Żira bala kemm kien tajjeb. Allora deċidejna bħala konsorzjum familjari illi nagħmlu Christmas log bil-ċiċi. Vera ħafif. Isu coconut ball? Issa antik ir-riċetta. Tajjeb. Le mhux iżda coconut ball. Le, għandek m'għandux x'jaqsam. Għandek biex tagħmel inti qed tgħid biex ġibu fix-shape. Le, anka jiena toma qisha ta' coconut ball. Le? Ma tantx għandu x'jaqsam mal-coconut balls, imma. Ċokkolata, nats, affarijiet hekk fih minn ġewwa. Isem lilna wieħed mela. Għalek maħx kemm expensive biex nagħmlu. Tixxi nofs il-nats li jkun hemm. Issa nara. Naħseb billi nixxiulek. Mbagħad il-figolla u noqgħod naħseb fuqhom naħseb daw kollha joġbuni għax kollha kienet tagħmilhom ommi. U konna ngħinuha biex tagħmilhom. Allura ishom baqgħu eżempju jien il-figolli iktar milli huma moħmijin it-taħlita. Imma jiena l-figolla plain inħobb, eżempju n-nanna tiegħi kienet tagħmilhomna plain bil-ġelu abjad. Daqqas il-ġelu żejjed ċikkolata ħafna drabi forsi. Vera plain. Imma t-taħlita l-intrita ta' ġewwa jiel. U mbagħad it-tielet waħda li vera toġobni għal apple pie. Il-pija xejn ma nieħu.